Il-proprjetà unika ta' Villa Alcazar fi triq Rudolfo ta' Slima li ibini skedat fi Grat wieħed mibnija fl-1870 istorikament prezzjuża u xhieda tal-arkitettura arabeska f'Malta. Din il-villa issa għaddiet għand l-Aġenzija Support biex tipprovdi servizzi għal żgħażagħ b'diżabilità. It-trasferiment sar permezz ta' ftehim bejn l-Aġenzija Support u l-Awtorità tal-Artijiet. Il-villa tinkludi żewġ garaxxijiet, ġnien u żewġ solari bi kmamar li kollha jgħinu biex jagħtu karattru uniku u sinifikattiv lil din il-proprjetà li se tibda tintuża għal skopijiet soċjali. Il-Ministru għall-Inklużjoni u s-Settur tal-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li permezz ta' din il-proprjetà Aġenzija Support se tkun f'pożizzjoni li twessa l-operat tagħha u tilħaq aktar persuni b'diżabilità bl-introduzzjoni ta' faċilitajiet moderni u aċċessibbli. Il-Ministru Farrugia qalet li dan il-pass jikkonferma l-impenn kontinwu tal-Gvern biex iwessa s-servizzi li jipprovdi f'dan is-settur tad-diżabilità. Rridu naraw li jkollna aktar servizzi mhux biss għall-etajiet ta' persuni b'diżabilità anzjani ma' dawk żgħażagħ u allura din il-binja se tkun qed tindirizza dik l-isfida wkoll. Għalina huwa ta' sodisfazzjoni li b-binja ta' dan il-livell arkitettoniku se tkun mhux biss preservata u restawrata imma se tkun qed tagħti kontribut b'saħħtu tant tajjeb ħafna mhux biss f'ta' Sliema imma lill-pajjiż in ġenerali. Il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Zoppardi qal li din il-binja fi triq Rudolfo ta' Slima se tiġi restawrata u adattata apposta biex toffri ambjent komdu u sikur. Kompla jgħid li l-Gvern qed jaħdem biex isir l-aqwa użu mir-riżorsa kbira ta' proprjetajiet u artijiet li għandu l-Gvern. Dan it-trasferiment huwa indikazzjoni ċara kif irridu naħdmu li binijiet li huma proprjetà tal-Istat amministrati mill-Awtorità tal-Artijiet nagħtuhom ħajja ġdida. U hawnhekk permezz ta' dan it-trasferiment se nagħtu ħajja ġdida lil din il-binja mill-isbaħ disinjata mill-Perit Galizja tas-seklu 19 illi issa se jkollha żewġ għanijiet illi nagħtu aktar servizzi lil persuni b'diżabilità kif ukoll li nagħtu aktar servizzi fil-qalba tal-komunità filwaqt illi nagħtu din il-ħajja ġdida u nirrestawraw dawn il-binjiet. Il-Ministru Zrinzo Zoppardi qal li dan hu eżerċizzju li l-Gvern qed iwettaq kemm flimkien ma' Ministerji oħra u wkoll ma' kunsilli lokali u għaqdiet mhux governattivi.